Hemm sens kbir ta' telqa fil-partit u l-ħakma li għandu Carola Acquolina u ħuħ Robert Acquolina tar-Repubblika f'gat lill-Partit Nazzjonalista. Hekk sostna ma' One News persuna mitħla sew tal-Partit Nazzjonalista b'referenza għal dak li qed iseħħ fil-Partit Nazzjonalista speċjalment fl-aħħar xhur. Intqal li hemm sens qawwi ta' passività minn bosta deputati b'dak li seħħ fil-Parlament fejn Acquolina nfexxjajjar lill-Speaker kompla jgerrex lin-nies mill-partit inkluż liż-żgħażagħ. Intqal li dak li seħ l-erba barra l-Parlament minn tal-Laqda Repubblika bit-tisbit fuq il-borrom u t-tisfir ta' sfafar, apparti l-attendenza f'ira li kien hemm fil-pjazza, ikompli jirredikola lill-Partit Nazzjonalista. Dan mhux l-istil ta' politika moderna li jridu n-nies, imma donnu li bħala partit ma nitalmu qatt kompli tgħid din il-persuna. Għallinna kif fil-Partit Nazzjonalista hemm wisq stil politiku tribali, stil konservattiv, li minflok jiddiskutu l-idejat jattakka lil persuna u jaħsbu li tagħhom kollox tajjeb u jridu l-ħin kollu jippontifikaw. Tinħassarja tqila wisq fil-partit u hemm sens ta' frustrazzjoni fost bosta deputati komplet tispjega din il-persuna lil One News. Il-ħakma ta' Carola Acquolina fuq Bernard Grech ħonqot partit u tagħmilha impossibbli li xi ħadd jaqaflu għax jaf li politikament jeqirduh, qalet din il-persuna lil One News.